Iċ-ċifri maħruġin mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO jindikaw li matul ix-xahar ta' April l-impatt tal-iskema stabbiltà minn frar li għadda kompla jirranka iżjed, dan kif ir-rata tal-inflazzjoni nazzjonali issa naqset għal 1.6% li hu nofs ir-rata osservata fl-ewwel xahar ta' din is-sena. Ir-rata tal-inflazzjoni x-xahar li għadda kienet l-inqas waħda li ġiet osservata minn Ġunju tal-2021. Iżda minn barra hekk ir-rata issa naqset taħt il-medja ta' 1.9% li kienet irreġistrata minn dun bidel il-Gvern f'Marzu tal-2013. Fattura ewlieni wara dan l-iżvilupp kien l-andament tal-inflazzjoni tal-prezzijiet tal-ikel. Kif kien osservat bejn Ottubru u Jannar, il-prezzijiet tal-ikel kienu qabdu jirrankaw il-fuq bil-maqlub ta' dak li kienet isseħħ fil-bqija tal-Ewropa. Dan wassal biex l-inflazzjoni tal-prezzijiet tal-ikel lokali kienet żdiedet minn 6.8% f'Ottubru għal 9.1% f'Jannar. Wara deċiżjoni tal-Gvern li daħal l-iskema stabbiltà mill-bidu ta' frar biqbil mal-importaturi u l-ħwienet, it-tendenza fil-prezzijiet tal-ikel inbidlet ta' taħt fuq. U minn dakinhar stess, ir-rata tal-inflazzjoni fl-oġġetti tal-ikel waqgħet għal 5.5%. F'Marzu din naqset għal 5.1% biex f'April reġa' kien hemm tnaqqis għal 4.5%. Dan ifisser li fis-spazju ta' 3 xhur ir-rata tal-inflazzjoni fil-prezzijiet tal-ikel naqset b'aktar minn nofs u issa qrib il-medja osservata minn Marzu tal-2013 lil hawn. Ir-rata ta' inflazzjoni fejn jidħlu l-prezzijiet tal-ikel issa jinqas minn medja osservata taħt l-aħħar Gvern Nazzjonalista bejn l-2008 u l-2013. Dan hu riżultat ferm sinifikanti meta wieħed iqis li l-iskema tkopri biss 450 prodott. Fil-fatt jidher li anke prezzijiet ta' prodotti li mhumiex fl-iskema spiċċaw tnaqsu biex jibqgħu kompetittivi mqabblin ma' dawn taħt l-iskema. Bistabbiltà, il-prezzijiet tal-prodotti tal-ikel l-aktar essenzjali se jibqgħu fissi imraħsin, almenu sal-budget li jmiss f'Ottubru li ġej. Għalhekk hu mistenni li r-rata tal-inflazzjoni tkompli tonqos fix-xhur li ġejjin.